Waqt din l-istess attività għaddew l-interventi tagħhom qatt ta' kelliema li mhux biss taw l-opinjonijiet tagħhom iżda wkoll għaddew il-proposti tagħhom. Fost oħrajn tkellmet Mariska Milleri f'isem iċ-Ċentru tal-Ilsien Malti li tkellmet kif dan iċ-ċentru huwa maħsub biex issaħħaħ u jippreserva l-Ilsien Malti fl-intir tiegħu hekk kif il-lingwa hija pilastru importanti tal-identità lokali. Iċ-ċentru tal-Ilsien twaqqaf sabiex jipromuovi, isaħħaħ u jippreserva l-Ilsien Malti. U dan jagħmlu fil-waqt li mhux biss jagħti każ il-popolazzjoni lokali, iżda wkoll jagħti każ lill-barranin li jgħixu f'Malta kif ukoll lill-Maltin li jgħixu fid-diaspora. Tkellem ukoll Gordon Dalli li huwa segretarju tas-Soċjetà Depol ta' Raħal Ġdid li tkellem dwar kif għatta każini ġew salvati grazzi għall-impenn tal-Gvern. U għażid jitkellem ukoll dwar l-importanza tal-volontarjat. Gażin int ma tixtarhom bħala gażin. Il-Gvern meta salva gażin għandek komunità, għandek belt raħal, il-komunità kollha. Ma toċċa l-każ wieħed għall-każi kollha. L-istoriku Mario Coleiro tkellem dwar l-importanza tal-patrimonju e kif hija l-identità li tagħmilna differenti minn popli oħrajn. Pajjiżna nistgħu niftaħru, mhux ngħidu biss niftaħru li għaċ-ċokon li għandu storja u għandu patrimonju ġigantest. Ġifieri ħafna ikbar il-proporzjon tal-patrimonju l għandu pajjiżna u ikbar minn pajjiż innifsu. Tkellmu wkoll qatt ta' kelliema fosthom Ben Kamil li jipproduċi programma tfal bil-lingwa Maltija li tkellem ukoll dwar l-appoġġ li huwa ingħata mill-Gvern. Min-naħa tiegħu Carlos Farrugia għadda proposta fejn qal li teatri fl-iskejjel għandhom jintużaw ukoll sabiex jagħtu pjattaforma lill-artisti. Għadda l-intervent tiegħu wkoll Aron Zara li huwa l-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta li tkellem ukoll dwar il-ħab tal-kultura. Bipu għadba mal-Karnival tkellem ukoll id-direttur tal-Karnival Malti Jason Busuttil li semma kif il-livell tal-Karnival ola ħafna, tant li baqa' jikber. Noel Camilleri li huwa l-President tal-Aqda Każini tal-Banda ippropona wkoll il MKAS tiġi akkreditata fil-waqt li tenna l-importanza tad-diskussjoni sabiex dan is-settur ikompli jissaħħaħ. Joanne Xiberras fisem Malta Libraries u Albert Marshall fisem il-Kunsill Malti għall-Arti u kif ukoll Sandro Gawci tennew dwar l-importanza ta' dan is-settur. Iċ-Ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe tkellem dwar il-Belt Valletta li għalija l-akbar proġett kulturali fil-waqt li rimarka kif il-budget tal-kultura żdied minn 8 miljun euro fl-2012 għal 58 miljun euro illum il-ġurnata.